Tnedit l-ewwel edizzjoni tal-programm Let's Talk Farming li se jippromovi s-setturi tal-agrikoltura u l-produzzjoni tal-ikel fost eluf ta' ċkejknin fl-iskejjel primarji ta' pajjiżna. L-għan li jiżdied l-arfin fost it-tfal dwar is-sistemi tal-ikel differenti li jeżistu u l-produtturi tal-ikel bħal bdiewa u r-raħħala. Fil-fatt dan il-programm se jkopri 8 kategoriji li jduru ma' kif jiġi prodott l-ikel, min jipproduċih, l-impjiegi assoċjati mal-bidja, l-irwol tal-bidja fil-ħarsien tal-kampanja, l-impatt tal-klima fuq il-bidja u l-ħarsin tal-annimali. Il-programm se jħares ukoll lejn il-benefiċċji tal-konsum responsabbli tal-ikel u l-ħtieġa li tkun limitata il-ħela tal-ikel. L-attivitajiet organizzati bħala parti minn dan il-programm se jkunu diversi, fosthom dawk ta' ħiliet artistiċi u kreattivi relatati mas-suġġett, matematika tal-bidja, eżerċizzji ta' ħsieb kreattiv, sessjonijiet ta' informazzjoni mal-bdiewa u r-raħħala, ħarġiet edukattivi u anki attivitajiet li jinvolvu lill-ġenituri. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo qal li programm bħal dan se jesponi l-ħidma tal-bdiewa u r-raħħala biex it-tfal ikunu jistgħu japprezzaw aktar ix-xogħol li jsir biex jieklu platti b'ingredjenti friski u bnini. L-itfal tagħna sejrin nagħmluhom iktar konoxxenti dwar il-bidja tagħna, dwar l-ikel li aħna nikkonsmaw sabiex bekk aħna nagħtuhom dik l-edukazzjoni li hija tant importanti għat-tfal tagħna għas-snin li ġejjin. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima innota kif dan il-programm jieħu lill-istudenti lil mill-kurrikolu imma jsaħħaħ u jwessa' t-tagħlim li jieħdu l-istudenti fil-klassijiet. Importanti li nkomplu nagħmlu enfasi fuq tal-programm li s'issa ttira mal-50 skola permezz edukaturi dedikati fej permezz tagħhom l-istudenti flimkien mal-bdiewa din jagħmlu dal-programm li għandu numru ta' benefiċċji.